Il-Partit Nazzjonalista jrid ikompli investi fil-ħaddiema sabiex ikollhom il-kwalità ta' ħajja illi vera tixirqilhom. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif il-ħamis kompla bis-sensiela ta' żjarat f'postijiet tax-xogħol bħala parti mill-attivitajiet li jfakru jum il-ħaddiem. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista żar il-Lukanda Kempinski f'San Lawrenz Għawdex fejn hemmhekk u dar iż-żoni fejn isir ix-xogħol minn wara l-kwinti li huwa essenzjali biex ikun provdut l-aqwa servizz lit-turisti kif ukoll il-Maltin u l-Awċin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ntlaqa minn tnejn mis-sidien tal-Lukanda l-aħwa Michele u Janice Baldacchino flimkien mal-management tal-Lukanda żar il-kċejjen il-Londri kif ukoll il-kantin tal-ħaddiema. Inkomplu nħeġġu, inkomplu nsostnu l-investiment imma f'direzzjoni li tagħmel sens għal kulħadd, għall-imprenditur, għall-ħaddiem li jkompli jsib xogħol ta' kwalità imma wkoll għar-residenti Awċi li għandu dritt illi jgħix fis-serenità, għandu dritt li jgawdi lill-Għawdex u għandu dritt ukoll li jkollu ambjent san u b'saħħtu. Bernard Grech faħħar il-ħidma tal-management u l-istaff fejn bot milajn isir ħafna xogħol biex jittella prodott tal-ola kwalità. Minada Michele u Janice Baldacchino ringrazzjaw lill-kap tal-Partit Nazzjonalista żjara fil-waqt li saħħu illi il-Lukanda Kempinski la topera għal dawn l-aħħar 24 sena u kisbet reputazzjoni illi tospita fost l-oħrajn personalitajiet ta' fama internazzjonali. Bernard Grech kien akkumpanjat mid-deputatu kellim tal-Partit Nazzjonalista Għawdex Alex Borch, il-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u s-Sindku ta' San Lawrenz Noel Formosa. Intant, fl-istess ġurnata, kap tal-Partit Nazzjonalista żar ukoll attività soċjali f'Marsal Forn organizzata mill-Partit Nazzjonalista fejn iltaqa' ma' diversi persuni li spjegawlu l-isfidi li jħabtu wiċċhom magħhom l-Awċin u kif il-Partit Nazzjonalista jaraw ħtama għal xogħol aħjar u ħajja illi verament tixraqilhom. Finalment Bernard Grech żar ukoll il-lokalità tax-Xara fejn hemm iltaqa' mal-bejja u diversi ħaddiema oħra.